It-tnejn filgħodu il-Ministru tas-Saħħa Tabib Godfrey Farrugia akkumpanjat mill-Ministru Għal Għawdex Anton Refolo kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Dr. Franco Merċieqa żaru l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Waħda mill-prijoritajiet ta' Gvern ġdid fil-bidu ta' din il-leġislatura fil-fatt huwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Hawnhekk hemm huma mijiet ta' pazjenti li wkoll jingħataw il-kura meħtieġ għal daqstant inħasset il-ħtieġa illi il-tliet ministri u anke Segretarja Parlamentari jagħmlu din iżjara sabiex jaraw x'għaw ġo dan l-isptar iżda mod importanti huwa illi il-pazjent Awċi kif ukoll dawk illi jkollhom bżonn il-kura fi Gżira Awċija jingħataw il-kura mixierqa illi għandhom bżonn. Il-Ministru tas-Saħħa Dr. Godfrey Farrugia wkoll ħabbar li sabiex ikun aktar qrib il-pazjent Awċi se jkun qed iwaqqaf uffiċċju tiegħu hawnhekk ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Hemm ħaġa oħra li importanti, jinsa waqqaf ukoll uffiċċju ministerjali f'Għawdex. Wara diversi snin, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa taħt ir-responsabilità politika diretta tal-Ministru tas-Saħħa u mhux taħt il-Ministeru Għal Għawdex kif kien taħt l-aħħar amministrazzjonijiet. Il-Ministru Godfrey Farrugia qal li din id-deċiżjoni saret sabiex ikun hemm iktar sinerġija bejn l-aqwa riżorsi illi jeżistu. Ħaġa importanti nkunu hands-on naraw l-affarijiet kif huma. Qegħdin nagħmlu analiżi tas-sitwazzjoni kif inhi ħalli nħejju wkoll b'mod partikolari anka ma' Ministru ta' Għawdex u anka ma' Segretarja tal-Anzjani il-way forward għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Waħda mill-prioritajiet ewlenin se tkun illi il-Gvern jinvesti f'servizz ta' kimoterapija għal kura fl-Isptar ta' Għawdex. Matul iż-żjara fl-Isptar ta' Għawdex il-Ministru Godfrey Farrugia flimkien mal-Ministru Anton Refolo u s-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa żaru s-swali fejn tkellmu mat-tobba, l-infermiera, l-istaff u anke mal-pazjenti. Fost il-prioritajiet ewlenin hemm il-qasam tal-anzjani. Lan prinċipali huwa biex naraw is-sitwazzjoni kif qiegħda, ovvjament aħna nisemgħu x'ġara u ma ġarax u x'inhu għaddej u ovvjament importanti li tara bajnejk il-pazjenti s-servizzi li qed jieħdu. U hekk aħna qed naraw is-servizzi preżenti kif huma bilan ovvjament biex għadha nkunu nistgħu ntejbu is-servizzi nibnu fuq dan li hemm biex inkunu nistgħu nagħtu servizzi aħjar il-pazjenti tagħna. Fost servizzi ġodda il-Gvern qed jesplora wkoll il-possibilità li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jiġi użat ukoll bħala bażi għall-istituzzjoni edukattiva fil-qasam tal-mediċina. L-għand li ġejna hawn illum huwa biex nerġgħu liċ-ċittadin Awċi intuh is-saħħa li jxraqlu u ntuh is-saħħa li jxraqlu bis-servizzi ġew Gżira Awċija. Naħseb huwa importanti kif qal il-Ministru tas-Saħħa illi naħdmu bħala tim flimkien kulħadd jagħti s-support tiegħu, nidentifikaw l-areas fejn iridu nimxu l-qudiem, dejjem fl-isfond li rridu nagħmlu skola medika f'Gżira Awċija u l-Isptar tas-Saħħa rridu ntuh l-awtonomija tiegħu